F'attività li kellha lan li tiċċelebra l-lob sportiv ġie ċelebrat ferm aktar minn hekk. Il-valur ta' kull tifel u tifla fejn id-differenzi ma fissrux ostakli, iżda parti sabiħa minn komunità maquda. Iċ-ċerimonja tal-loti tat-torċ tal-Malta School Games qed issir attività simbolika bejn iskejjel differenti fejn it-torċ u l-bandiera qed jgħaddu minn skola l-oħra qabel ma jingħata bidu uffiċjali għall-lob. It-tlieta filgħodu studenti mill-iskola sekondarja ta' Ħalkirkop waslu bir-roti fil-Qrendi biex jiġbru t-torċ mill-iskola Helen Keller. Hawnhekk laqgħuhom 35 student b'abiltajiet differenti jisfru bis-siġijiet tar-roti mal-kanzunetta Super Eroj. Dr. Marika Gatt, kap tal-iskola Helen Keller, spjegat lan wara din l-attività. Personalment kommovejt ruħi dal-għodu li nara l-istudenti tagħna jifirħu u jistgħu jipparteċipaw u kif għandu jkun f'komunità inklusiva, ġifieri din l-interazzjoni timlini biżjed kuraġġ li bil-viżjoni li għandna nkomplu nkunu parti mis-soċjetà hekk huwa xieraq. Kienet Pippa Roberts li fl-aħħar ġimgħat kienet qed tmur f'din l-iskola biex tgħallem iż-żifna u tajn lil carers jitgħallmu kif jimanuvraw is-siġġijiet tar-roti b'aktar effiċjenza. Although they can't always express it, their eyes and their faces show you that they are enjoying it and all look very interested. Id-deputat kap tal-iskola sekundarja ta' Ħalkirkop Ġeżwe Galja enfasizza li l-edukazzjoni mhijiex biss dwar il-kotba. L-akkademiku importanti ma kemm importanti li ngħaddulhom lill-istudenti soft skills li ta' kollaborazzjoni, teamwork, filantropija u ħafna affarijiet minn dawn li importanti għal ħajja iktar mill-akkademiku. Wieħed mill-istudenti ta' Helen Keller ingħata ċans jitla' fuq rota ta' student minn Ħalkirkop. Għal ftit minuti dar il-bitħa fuq ir-rota, bit-bissima li ma kellix bżonn kliem biex tinftiem. Imbagħad niżel biex reġa' tela fuqha l-istudent minn Ħalkirkop biex l-erba' jitkompla l-vjaġġ lejn l-iskola li jmiss. B'torċ li ma jġorx biss fjamma, iżda tama li l-inklużjoni tibqa' mixja minn skola l-oħra, minn qalb għall-oħra.